Pajjiżna huwa impenjat biex jimxi mal-għanijiet ippreżentati fl-Aġenda Diġitali tal-Unjoni Ewropea. Dawn l-għanijiet ser iwasslu sabiex ingawdu mit-tkabbir diġitali intelliġenti, sostenibbli u inklużiv. Ħabbar dan is-segretarju parlamentari għall-kompetittività u tkabbir ekonomiku Edward Zammit Lewis meta kien qed jieħu sehem fil-kunsill tal-Ministri tat-telekomunikazzjoni u l-Enerġija illi qed jiltaqa' fil-Lussemburgu sabiex jiddiskutu l-Aġenda Diġitali tal-Unjoni Ewropea. Huwa maħsub li dan id-dibattitu ser jikkontribwixxi għal preparazzjoni tal-Kunsill Ewropew ta' Ottubru li ser tiffoka fuq il-kumpilazzjoni tal-Aġenda Diġitali u Innovazzjoni għall-Ewropa. One News tkellem ma' Edward Zammit Lewis dwar l-impenn ta' pajjiżna sabiex tilħaq l-għanijiet tal-Aġenda Diġitali. L-impenn ta' pajjiżna huwa li jilħaq il-miri tad-Digital Aġenda hemm miri illi qegħdin hemm sal-2015 u hemm miri illi qegħdin hemm sal-2020. Aħna determinati li nilħu dan il-miri qegħdin fir-rotta tajba f'dan ir-rigward u l-mira tagħna bħala gvern huwa li waslu l-aħjar firxa ta' servizzi liċ-ċittadini tagħna bl-inqas prezz. Matul l-istess laqgħa tal-Kunsill ġiet diskussa l-proposta għal regolament dwar il-linji gwida tan-netwerks tat-telekomunikazzjoni Ewropej u regolament propost dwar il-miżuri sabiex jitnaqsu l-ispejjeż tal-użu tan-netwerks.